Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among. Nsemmilkom din id-darba il-vlog qiegħda tiġi trasmessa mill-Parlament Ewropew. Qiegħed hawnhekk għaliex qiegħed nirrappreżenta l-Presidenza Maltija fil-Kunsill. U l-Kunsill li appartieni għall-affarijiet ekonomiċi u monetarji u finanzjarji huwa l-ECOFIN. Jiena bħala President tal-ECOFIN ġejt hawnhekk fil-Parlament biex infisser il-programm li għandna f'dan is-siċċur. Bħal ma tafu, is-sistema fl-Unjoni Ewropea qiegħda li sew il-Parlament u sew il-Kunsill it-tnejn separatament, il-Kunsill magħmul mill-Ministri tal-Finanzi fil-waqt li l-Parlament huwa magħmul minn membri eletti dak li ngħidulhom MPs li huma eletti minn 28 pajjiż. It-tnejn għandhom poteri ta' kodeċiżjoni, jiġifieri il-kull bill, kull abbozz ta' li joħroġ mill-Kummissjoni jiġi amendat u diskuss sew fil-Parlament Ewropew u jiġi approvat hemmhekk u mbagħad jiġi wkoll separatament diskuss u approvat mill-kumitati fl-isfond tal-Kunsill. Meta dawn jiġu approvati minn dawk istituzzjonijiet, niltaqgħu wkoll mal-Kummissjoni biex ngħidu dak li jgħidulhom trialogues ħalli jkun hemm fejn hemm nuqqas taqbil nippruvaw naslu għal qbil ikun hemm kompromess u mbagħad issir liġi direttiva jew regolamenti kif il-każ ikun. Ir-relazzjoni ta' bejn iż-żewġ istituzzjonijiet iridu nammettu hija sensittiva ħafna. Kulħadd huwa gbur u proud mill-pożizzjoni tiegħu u jixtieq li din dejjem tkun l-iktar waħda fuq quddiem. Ikun hemm kultant żminijiet fejn ir-relazzjonijiet ma tantx ikunu tajbin u l-fatt li jiena kont allura hawnhekk għamilt 4 snin fil-Parlament Ewropew u l-membri parlamentari Ewropej fil-Kunsill ħafna minnhom huma sħabi li kienu miegħi meta kont hawnhekk jiena għen ħafna biex din il-preżentazzjoni ta' madwar sija u nofs dalgħodu kien kellha jkollha suċċess. Ma jfissirx illi fejn x'jaħsbu huma l-opinjonijiet tagħhom fuq ħafna files u fuq ħafna issues baqgħu li kienu huma b'saħħithom, però speċjalment fl-alqa tat-taxxa. It-taxxa hija delikata mhux għaliex Malta għandha l-pożizzjoni tagħha separatament, imma l-raġuni wkoll li fejn tidħol it-taxxa il-Parlament m'għandux poteri, m'għandux poteri li jilleġiżla fuq affarijiet ta' taxxa. Huma l-pajjiżi, l-gvernijiet tal-pajjiżi fil-Kunsill li għandhom il-poter aħħari. U allura din iktar biex ngħidu hekk tirrabja lill-membri parlamentari li għandhom opinjonijiet b'saħħithom ħafna. Anzi, ħlif jitkellmu fuq it-taxxi, fuq l-anti-money laundering u fuq affarijiet relatati ma jitkellmux, speċjalment mal-medja. U allura wieħed huwa irid jitratta dan l-erja delikat fejn inti turi li qiegħed tisma b'attenzjoni kbira, tinnota kwalinkwa punti li qed jagħmluhom, ħalli inti fil-Kunsill dawn l-affarijiet jitqajmu u jiġu wkoll riżolti. Jiena naħseb illi meta nħarsu lejn il-programm kollu ta' taxxi fuq is-servizzi finanzjari, fuq il-Euro Area, fuq l-Euro u kif ukoll fuq l-investiment, dan huwa programm interessanti, jiena tajt l-assikurazzjonijiet kollha nista' nagħti lill-Parlament illi dan il-programm il-Presidenza Maltija għandha l-intenzjoni li jitwettaq u s'intendi pajjiżna għandu jiġi ġġudikat mhux issa imma skont fuq ix-xogħol li jkun wettaq dawn is-siċċur li ġejjin. Nieqaf hawnhekk u nsellmukom. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among.